Gianni Attart li 10 snin ilu ġi kundannat omru l-ħabs wara l-instabħati ta' kompliċità fil-qtil tal-gwardjana lokali Fortunata Spiteri, dal-għodu instab mejjet fiċ-ċella tiegħu fil-ħabs ta' Kordin. Attart kellu 72 sena u bħal vitma kien joqgħod ix-xara għawdex. Fist-qarrija l-Aġenzija għas-Servizzi Korrettivi qalet li Attart instab mejjet għall-ħabta ta' 6:02 fil-għodu. 10 snin ilu, Attart li kien jaħdem bħala xufier tal-karozza tal-linja kien instab ħati f'ġuri li fl-10 ta' Awwissu tal-2001 kien kompliċi fl-omiċidju ta' Spiteri. Huwa ma kienx instab ħati li kien il-moħħ wara dan il-qtil. Floti tas-sentenza, l-imħallef Michael Mallia kkundannah il-piena massima li kienet tagħtih il-liġi f'każ fejn persuna tinstab ħati ta' kompliċità li fis-sistema ġudizzjarja tagħna, il-ħati irid jibqa' maqful fiċ-ċella sa mewtu. Fil-qorti kien ingħad li Spiteri ġiet attakkata un atlet b'ħames daqqiet ta' sekkina fit-triq li mir-rabat tagħti għall-arb b'rabta mal-festa fil-lokalità ta' San Lawrence, hija kellha 47 sena. Attart kien it-tieni persuna li kien inbagħat il-ħabs b'rabta ma' dan il-qtil, l-ewwel u l-uniku qtil fl-istorja tal-Gwardjani f'Malta. Benny Attart kien ikkundannat 30 sena ħabs wara li jammetta flokat da ġuri bis-sem tiegħu fir-reat. Giuseppe Farrugia, akkużat ukoll fil-każ, kien miet qabel intemmu l-proċeduri kontra tiegħu. Fid-deċiżjoni tiegħu, l-imħallef Mallia kien sostna wkoll li Gianni kien għadta ħajtu jisfida lill-awtoritajiet u baqa' ma tallem qatt mill-iżballi tiegħu. 45 sena ilu huwa kien ikkundannat 4 snin ħabs wara li kien instab ħati li darab gravi lill-missieru Enzu f'tilwima bejnu ħuh. Dakinhar il-missier daħal biex iferraqhom u spiċċa miet wara li qala tir ta' senter li ġie sparat minn Gianni. L-Aġenzija għas-Servizzi Korrettivi qalet li bil-mewt ta' Attart ġew informati minnu fih il-Pulizija tad-Distrett biex jinvestigaw u nħatret inkjesta bil-Maġistrat tal-Assa kif ukoll inkjesta interna. Idħol fuq 1.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq 1 permezz ta' 1 Play.